Mela, jien għandi ritratt ta' Chris Fern. Chris Fern għandu fama ta' bniedem serju daqsxejn iżejjed. Però naħseb meta ssir tafu, naħseb għandu karattru differenti minn dak li jidher minn barra. Ritratt ta' Ian Borch, żagħżugħ, motivat, kollu enerġija u għandu futur sabiħ qudiemu. Dan il-personaġġ ifakkarni wkoll ovvjament fiż-żgħażagħ, u allura fil-vot 16 illi introduċa dan il-pajjiż qegħdin noħolqu l-istorja u qegħdin naraw ukoll li noħolqu wkoll aktar parteċipazzjoni mhux biss ta' dawk illi forsi huma emarġinati mis-soċjetà, imma anke ta' dawk illi għandhom id-dritt illi jibdew jinaqdu magħna fil-dan il-konsultazzjoni. Waħda mill-wedi elettorali fil-manifest elettorali tagħna kienet li nagħtu trasport b'xejn supervizjoni lill-istudenti kollha tal-iskejjel tal-gvern, l-iskejjel tal-Knisja u anke l-iskejjel indipendenti sabiex il-familji tagħna ikunu jistgħu jiggwadanjaw, jiffrankaw sa 500 € fis-sena għal kull wild.